Ninsab fil-Gżira Awċija li tifforma 13 distret u tikkonsisti f'14 il-lokalità f'Għawdex kif ukoll bħal kull lokalità oħra f'Malta jinħass il-ferħ u l-entużjażmu kbir fost il-folla Awċija u ħarġu biħġarhom jiċċelebraw għal din ir-rebħa tal-Partit Laburista. Qed jidher ukoll biċ-ċar li l-poplu Awċi ivvota għal moviment tal-Partit Laburista blan prinċipali ikun li jrid il-bidla fid-direzzjoni. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Inħoss li Joseph Muscat qed jitkellem f'ismu. Jiena nemmen f'Joseph għax Joseph jemmen fija. Malta tiegħi, Malta tiegħek.